Lejliet li ġie ppubblikat stħarriġ ieħor mill-Malta Today li wera fiduċja b'saħħitha fil-Prim Ministru u l-Partit Laburista, Bernard Gregg ħareġ jgħid li Gvern Laburista qed imexxi bl-appoġġ ta' minoranza tal-poplu Malti Wawċi. Il-Partit Laburista qed jirrenja permess ta' minoranza. Din id-dikjarazzjoni għamilha waqt il-ftuħ tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, dikjarazzjoni li ġiet wara li fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet ġie ppubblikat stħarriġ ieħor ta' Dr. Vincent Marmara fuq it-Torċa li wera kif il-Partit Laburista igawdi minn distak ta' 13.5% tal-elettorat fuq il-Partit Nazzjonalista. Fl-istess diskors f'Għawdex huwa għal darb'oħra reġa' wiegħed li ser jixtri l-art tal-ħondoq, dan filwaqt li qal li huwa jaf x'inhu jagħmel għaliex għandu l-idejat. Aħna nafu se naqbdu nagħmlu għaliex aħna għandna l-idejat. Madankollu l-idejat tiegħu għal darb'oħra baqgħu mhux issostanzjati bi pjan hekk kif baqa' ma qalx kemm kieku tiġi tiswieħ biex jixtri l-art tal-ħondoq. Dan għaliex kif kien ammetta magħna hu stess il-kalkoli m'għamilhomx qabel wieħed. Dr. Gregg, mal-Independent għettu li se tixtru l-art tal-ħondoq. Tafti li kemm tiswa? Irridu nagħtuha lura lill-poplu, il-poplu aħna għandu il-priorità tagħna, is-saħħa tal-poplu. Kemm tiswa tinsaqsi? Kwalità tal-ħajja. Ma tafx kemm tiswa? Tiġi kalkulata.